F'Settembru l-qatt kompla jonqos. Dan ħareġ minn statistika uffiċjali maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Fil-fatt f'Settembru li għadda n-numru ta' persuni jirreġistraw għax-xogħol kien ta' 3385. Dan ifisser kważi 300 persuna inqas minn Awwissu, hekk kif dan ix-xahar kien hemm 3672 persuna jirreġistraw għax-xogħol. Il-qatt ilu jonqos mix-xahar ta' Ġunju wara li kienet tfaqqet il-pandemija. Dan ifisser li għar-raba' xahar konsekuttiv naqas il-qatt. Fil-waqt li f'Mejju l-ammont ta' nies jirreġistraw kien ta' 4409, sal-aħħar ta' Settembru n-numru ta' dawk ifittxu xogħol naqas b'aktar minn 1000 persuna. F'Ġunju wara li l-Prim Ministru Robert Abela kien ħabbar il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika, il-qatt kien diġà niżel bi kważi 140 persuna. F'Lulju bit-tneħħija ta' restrizzjonijiet fuq is-settur turistiku, il-qatt niżel bi kważi 290. Dan fil-waqt li f'Awwissu reġa' naqas il-qatt bi ftit aktar minn 300 persuna. F'Awwissu wkoll għat-tielet xahar konsekuttiv Malta kellha l-inqas rata ta' qatt fiż-żona Ewro.